Mill-att tal-voti mitfuqa jirriżulta kif ġej. Voti iva għal Lawrence Gonzi 851. Voti le 22 invalidi 9. U billi il-voti iva huma 96.5 tal-voti mitfuqa. U jaqbżu l-kwota meħtieġa mill-istatut bħala ċermen u fisem il-Kummissjoni Elettorali maħtura mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista niddikjara li Lawrence Gonzi elett kap tal-Partit Nazzjonalista. Bi pjaċir kbir ninnota issa dar riżultat illi ġie mħabbar illi għal darb'oħra jikkonferma illi aħna familja waħda. Dal-partit familja maquda determinata li nkunu ta' servizz għal pajjiżna.